Il-bieraħ għal-ħabta tal-11:15 ta' filgħaxija daħlet telefonata fil-control room tal-Pulizija illi fil-bypass tal-Imqabba kien hemm xi persuni feruti. Ir-riżulta li waqt illi pulizija li kienu xogħol waqt l-attività tal-Festival tal-Logħob tan-Nar resqet lejhom vettura tal-għamla Renault Megane li bdiet paqbaq il-ħorn u minna ħareġ mill-vettura x-xufier u beda jgħajjad illi sparawlu. Fuq il-post intalbet l-assistenza ta' timijiet mediċi kemm dawk illi insertaw fl-istess triq minħabba il-Festival tal-Logħob tan-Nar kif ukoll tobba u ambulanza mill-emerġenza tal-Isptar Mater Dei. Mill-ewwel investigazzjonijiet li saru, ir-riżulta illi fil-vettura kien hemm ix-xufier żagħżugħ ta' 17-il sena, residenti l-Imqabba li ġie identifikat bħala Vince Gaffarena u passiġġier raġel ta' 27 sena wkoll residenti l-Imqabba li ġie identifikat bħala Xavier Gaffarena. Ir-riżulta li dawn il-żewġ persuni huma kuġini ta' xulxin. Il-vittma, il-raġel ta' 27 sena instab ptir f'rasu waqt illi iż-żagħżugħ ta' 17-il sena li jittieħed Mater Dei intlaqat ptir fuq ix-xelluk ta' sidru u ieħor f'wiċċu. Matul il-lejl, iż-żagħżugħ ġie operat u bħalissa jinsab f'qagħda stabbli. Minn aktar investigazzjonijiet illi għamlu il-Pulizija kemm min-naħa tal-Iskwadra tar-Reati Maġġuri flimkien ma' tad-Distret jidher li l-każ oriġina fiż-żona magħrufa bħala Taħħal Millieri bejn triq iż-Żurrieq u triq l-Imqabba. Hemmhekk instabu wkoll xi skrataġġ. L-isparatura tidher illi saret f'dawk l-akwati bil-feruti u mbagħad isuqu lejn l-Imqabba fejn kif għedna fil-bidu waqfqu fit-triq il-konvoj ta' Santa Marija. Minn aktar investigazzjonijiet li saru dawk preliminari fuq il-post ġew identifikati żewġ suspettati u kienu għal-ħabta tas-satejn ta' filgħodu illi l-Pulizija tad-Dipartiment tar-Reati Maġġuri flimkien mar-Rapid Intervention Unit, l-Special Intervention Unit, kif ukoll tad-Distret li madwar ftit inqas minn 3 sigħat wara iċċirkondaw xi residenzi fil-qasam tad-djar ta' Ħalkirkop u hemmhekk ġew arrestati żagħżugħ ta' 19-il sena u ieħor ta' 18-il sena illi huma il-prime suspects. Aparti dawn iż-żewġ prime suspects, il-Pulizija qiegħda wkoll iżżomm żewġ persuni oħra, raġel ta' 17-il sena u mara ta' 21 sena illi qegħdin jgħinu fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija. L-investigazzjonijiet qegħdin jitmexxew kif għedna kemm mill-Iskwadra tal-Omiċidji fi ħdan il-Dipartiment tar-Reati Maġġuri flimkien ma' tad-Distret.